Il-Partit Laburista fil-Parlament kien ilu diversi drabi saqsi biex ikollu informazzjoni uffiċjali dwar kemm il-darba deru jew taw kummenti fuq l-aħbarijiet il-Prim Ministru u l-Kap tal-Oppożizzjoni, il-Ministri, Segretarji Parlamentari u kelliema Laburisti. Iżda meta fl-aħħar waslet ir-risposta tal-Ministru Dolores Cristina, l-informazzjoni li din ingħatat kienet żbaljata. U dan kif ikkonfermat mill-monitoraġġ kontinwu li sar mill-Partit Laburista fuq l-aħbarijiet tal-PBS. F'konferenza tal-aħbarijiet Gino Kawki qal li dan juri tendenza tal-lob bil-figuri biex ma toħroġ b'mod uffiċjali mingħand il-Gvern stess il-verità tas-sitwazzjoni. Skont dan l-istudju l-aħbarijiet tax-xandir tal-Istat qiegħed kontinwament jiġi użat favur il-Gvern ta' Gonzipien u kontra il-Partit Laburista. Permezz ta' dan l-eżerċizzju jirriżulta li fl-ewwel 5 xhur tas-sena ix-xandru fuq l-aħbarijiet tal-PBS aktar kummenti li taw esponenti tal-Gvern aktar milli ġie ddikjarat li jixxandru minn Ottubru tas-sena li għaddiet sa Mejju ta' din is-sena. Skont l-eżerċizzju ta' monitoraġġ, bejn Jannar u Mejju esponenti tal-Partit Nazzjonalista taw 169 kumment fuq l-aħbarijiet tax-xandir tal-Istat, fil-waqt li l-esponenti tal-Partit Laburista taw biss 26 kumment. Din is-sitwazzjoni kienet riflessa wkoll f'ġabra ta' aħbarijiet li l-PBS jibgħat lejn l-Awstralja kull ġimgħa. Fosthom ftit jimilu, il-PBS bat servizz li fih il-Prim Ministru Lorenz Gonzi kienet jiftaħar bil-kumpanija tal-Brażil waqt il-programm Xarabank. Iżda ma nbagħad xejn dwar dak li seħħ fil-jiem ta' wara meta rriżulta li fil-verità din il-kumpanija telqet minn pajjiżna. Fuq kollox qegħdin nuru kemm il-livell ta' żbilanċ fil-konfront tal-Partit Laburista sejlu xhur għaddej fil-aħbarijiet tal-PBS u qegħdin nitolbu ħafna aktar serjetà, ħafna aktar ġustizzja mal-poplu fuq kollox u aktar ma qegħdin noqorbu lejn l-elezzjoni ġenerali nixtiequ naraw li l-aħbarijiet tal-PBS ma jkunx biex ngħidu hekk vetrina ta' dak li jagħmel il-Gvern u esponenti tal-Gvern biss però ikun jirrifletti il-bilanċ